Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Qudiesa se nofruha l-irwieħ ta' David u Giuseppe Attart lejli Muscat. Nitolbu wkoll dil-qudiesa għal xi morda persuna qed tagħmel xi testijiet, nitolbu għalija ħalli l-mulej jieqaf magħha. Nilqgħu fostna għal din il-qudiesa l-immigranti kollha tagħna, speċjalment dawk ta' Sydney u ta' Melbourne fis-santwarju ta' Bacchus Marsh illi magħna jagħmlu dawn l-erbat tal-Madonna llum qegħdin nagħmlu l-aħħar erba' u nikkonkludu dan il-pellegrinaġġ kejken ta' skoperta tal-virtujiet fih dan il-Verġni Marija. Qegħdin niġu f'da s-santwarju u llum se nagħmlu r-riflessjoni tagħna dwar dan il-post għaddejs li l-Madonna għażlet bħala dar tagħha, bħala amara tagħha. Ejjew niftakru fl-anzjani kollha tagħna, fil-morda li għandna fl-isptarijiet, f'dawk il-persuni li tilfu lil xi ħadd ta' għażejs, f'dawn l-aħħar ġranet, dawk li għaddejjin mid-diffikultajiet tal-ħajja biex il-Verġni Marija titfa' raġġ ta' tama u raġġ ta' fiduċja dak li jixtieq Alla l-Missier tagħna minna. U tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew sewwa għal dawn il-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrilna rnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu Mulej Alla tagħna inti ried li l-Verġini mqazza Marija tiddi fil-Knisja tiegħek bħala sinjal ta' tama żgura fi ħniena tiegħek għatina li dawk kollha li huma imġarbin mid-dwejjaq tal-ħajja lejja jirrikorru jiksbu l-faraġ minn għandha ħajqawwu qalbhom u jibqgħux aktar jaqtaw jiesom mis-salvazzjoni tagħhom b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispirtu u s-Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. F'dak iż-żmien mill-wita ta' Moab Musè tala fuq il-muntanja Nebu, fuq il-kuċċata ta' Piska li tiġi quddiem Ġeriko. U l-mulej u rieħ l-art kollha, Gilad Sadan, Naftali kollu, l-art ta' Efraim u Manassi, l-art kollha ta' Ġuda sal-baħar tal-Punent, in-Negeb fin-nofsinhar u l-firxa kollha mill-wita ta' Ġeriko, belt is-siġar tal-palm sa Soar. U l-mulej qallu, din hija l-art li jiena ħlift li nagħtiha lill-Abraham, lill-Iżak u lil Ġakob meta jiena għedt lil nislek nagħtiha. Ħallejtek tara b'għajnejk iżda fija ma tidħolx. U hemm miet Musè il-qaddej tal-mulej fl-art ta' Moab bħal mariet il-mulej u difnuh fil-wied fart Moab fuq ir-rieħ ta' Bet Peor u sallum qabru ħadd ma jaf fejn hu. 120 sena kellu Musè meta miet, kien għadu ma ċċajparx dawl għajnejh u anqas saħħtu marħietu. 30 jum damu uliet Iżrael jibku l-Musè fil-wita ta' Moab. Meta għaddew jiem il-biki għall-luttu ta' Musè, der Ġosue bin Nun mimli bl-ispirtu tal-erf għax Musè kien qiegħed ideħ fuqu. Għalhekk uliet Iżrael għadu għalih u għamlu bħalma l-mulej kien ikkmanda lil Musè. Imma qatt iżjed ma der f'Iżrael profeta bħal Musè li l-mulej kien jafu wiċċ imb'wiċċ, ħadd bħalu għas-sinjali u l-eġubijiet kollha li taħ jagħmel il-mulej fl-art tal-Eġittu kontra l-Farun u l-qaddejja tiegħu kollha u artu kollha. Ħadd bħal Musè għal l-emejjel kollha ta' qawwa u ta' biża' kbir li jagħmel quddiem Iżrael kollu. Il-kelma tal-mulej. Imbirek Alla u li jżommna fost il-ħajjin,
Imbirek Alla u li jżommna fost il-ħajjin. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għannu s-sebħ ta' ismu, xandru s-sebħ u t-tifħir tiegħu. Għajdu lill-Alla kemm int tal-biża' femilek. Imbirek Alla u li jżommna fost il-ħajjin. Ejjew araw l-emejjel ta' Alla, tal-biża' femilu fost il-bnedmin. Birku popli lill-Alla tagħna, semmu il-għana tat-tifħir tiegħu. Imbirek Alla u li jżommna fost il-ħajjin. Ejjew, isimgħu u ngħidilkom, intom il-koll li tibżgħu minn Alla, ngħidilkom x'għamel miegħi, lilu sejjaħ fommi, tifħiru kien fuq il-sini. Imbirek Alla u li jżommna fost il-ħajjin. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdalna il-ministeru ta' din il-ħbiberija. Jekk jisma' minnek tkun irbaħt lura lil ħuk, il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, jekk ħuk jaqaf xi dnub, mur sibu waħdu widbu. Jekk jisma' minnek tkun irbaħt lura lil ħuk. Jekk ma jismax, erġa' murhu miegħek wieħed jew tnejn oħra biex kull ma jingħad jissaqqaħ bil-kelma ta' żewġ xieda jew tlieta. Jekk imbagħad anqas minnhom ma jkun irid jisma', murejt lill-Knisja, u jekk anqas mill-Knisja ma jkun irid jisma', żommu bieħed pagan u pubblikan. Tassew ngħidilkom li kull ma torbtu fuq l-art ikun marbut fis-sema u kull ma tħollu fuq l-art ikun maħlul fis-sema. Ngħidilkom ukoll li jekk tnejn minnkom fuq l-art jollu leħinhom flimkien biex jitolbu xi ħaġa, missieri li hu fis-smawiet jagħtihilhom. Għax fejn tnejn jew tlieta ikunu miġbura f'ismi, hemm inkun jien f'nofshom. Il-kelma tal-mulej. Eżiż devoti tal-Madonna ta' Pinu, illum qegħdin nagħlqu din id-devozzjoni tant sabiħa u tant antika marbuta ma' dan is-santwarju, il-15 l-erba tal-Verġini Marija. Il-Madonna tatna l-grazzja għal ħafna minna li nagħmluhom kollha, għal xi ħut li nagħmlu ħafna minnhom. Magħna jingħaqdu ħafna nies meta kont ix-xahar ieħor l-Awstralja ltqajt ma' ħafna nies Maltejn u Għawċejn illi isegwuna f'din il-quddiesa partikolari u jħossuhom preżenti quddiem il-Verġini Marija u jieħdu minn dawn il-momenti nifs spiritwali qawwi. Kemm għandna bżonna dill-arja nadifa għar-ruħ tagħna. Għalina illi qegħdin daqshekk qrib imma kultant ninsew ukoll dan il-mument, aħna għandna din ix-xorti kbira li jkunna dan is-santwarju li huwa oasi ta' paċi. Il-Venerabbli Dun Michela Tart illi kellu devozzjoni kbira lejn dan is-santwarju u fi żmien kabbar din id-devozzjoni batti awtentiċi. Waqqaf dak li jissejjaħ il-ġim ta' Pinu, mhux ġim fejn neżerċitaw minħabba n-natura fiżika tagħna, imma fejn neżerċitaw l-imħabba spiritwali tagħna, fejn nitrenjaw biex insibu modi u momenti ġodda biex niltaqgħu mal-Alla. Eżis, dan hu l-valur tas-santwarju Għażejs. Kull fejn tmur fil-pajjiżi kollha ssib santwarji Marjani. Il-gżira tagħna għandha dan is-santwarju nazzjonali illi huwa mument fejn jaqgħadna mal-Alla. Huwa mument fejn jaqgħadna mal-Verġini Marija. Minn hawnhekk il-Madonna titfa' grazzi kbar, grazzi spiritwali fuq kollox, ħalli narfu nagħmlu dejjem ir-rieda tal-Alla. Ħalli il-proġetti tagħna impoġġuhom għad-dispożizzjoni tal-Alla. Dun Michela Tart f'kull nota li kien jikteb kien jagħmel dawk l-erba' ittri ta' Sant'Ignazju ta' Loyola
ad majorem Dei gloria. Amen Deo ġem. Kien jgħid għax dak li namlu, jekk ma namluħx għall-ikbar glorja tal-Alla ma jiswinna xejn. Eżis, anka x-xogħol umli tagħna, hawn diversi ommijiet preżenti, diversi nanniet illi għaddejja tal-oħrajn iżommu l-ordni fid-dar tagħhom, mhux biss imma wkoll iħeġġu għal ħajja reliġjuża, għal ħajja spiritwali. Kemm għandna x'nirringrazzjaw lil Madonna, lil Alla l-imbirek li baqanna tant familji tajbejn, baqanna is-sens ta' appartenenza, aħna nħossu dan il-bżonn. Tara anke ħafna żgħażagħ hawnhekk jiġu fil-mumenti jitolbu jirringrazzjaw lil Alla. Tara ħafna immigranti tagħna illi trabbew f'din id-devozzjoni lejn il-wiċċa għażejż tal-Madonna ta' Pinu. Ejjew nitolbuha grazzi speċjali lil Verġini Marija li għażlet dan il-post fil-kampanja Awċija u permezz ta' din ix-xebba twajba Karmela Grima tistieden lill-Awċin u l-Maltin kollha hawnhekk biex jiġu jiskopru biżboħija tal-qawmien mill-mewt tagħha ta' Bina Ġesu tagħna. Eżis, aħna meta jmutilna xi ħadd mill-familja nħossu l-vojt, nħossu l-firda. Imma l-Verġini Marija kif nitolbuha fis-sliema Qaddisa Marija itlob għalina mid-dinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Takkumpanjana kull ħin, imma l-iktar li għandna bżonna fl-aħħar momenti fis-sija tal-mewt tagħna. Il-Madonna tfakkarna illi minn hemmhekk aħna dawk il-momenti sa ngħaddu għall glorja eterna magħha. Lil Bernardetta ġewwa l-grotta tal-Urt il-Madonna tgħidilha ma nagħmlekx ħinja f'din id-dinja, imma nagħmlek ħinja fid-dinja li ġejja. U dan il-mument tgħidulna wkoll il-Verġini Marija mill-kwadru tagħha. Ma nagħmilkomx ħinja f'din l-art, nagħmilkom ħinja fid-dinja li għad trid tiġi. Ejjew ngħixu b'din it-tama. Ejjew nirrikorru għall-Verġini Marija. Issa li se nintemmu l-erbat ma jfissirx li se nieqfu mid-devozzjoni lejn il-Madonna. Il-Madonna dejjem tistennina biex tkun hawnhekk ħallittina ftejt mill-farax tagħna. Kemm għandna għax nitolbuha bil-qalb, speċjalment nhar il-ġimgħa, festa għażiża ta' tluħ tagħha fis-sema. Dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. Kemm għandna x'ngħiduha bil-qalb. Din it-talba tas-Salve Reġina dawk l-għajnejn mill-kwadru mirakulus tagħha. Il-Madonna tinfed bil-ħarsa tagħha il-qlub tagħna u twaslinna l-ħnina. Il-Madonna ma tuġġudikax. Il-Madonna tagħmel teżor mid-batija tagħna, tiġbor id-dmuħ minn għajnejna, taqadna ma' Bina Ġesu. Ejjew nippreżentaw lilna nfusna, speċjalment dan it-tridu għażiż tal-Verġini Marija, ejjew nitolbuha tħares, ħarsa speċjali fuq pajjiżna, fuq l-anzjani tagħna, fuq il-morda tagħna, fuq iż-żgħażagħ tagħna, fuq il-familji taż-żgħar tagħna, ħalli jissaħħu fil-fidi, ħalli jkabbru fihom devozzjoni Marjana qawwija, ħalli aħna nħossu ġibda qawwija għal din id-dar tal-Alla u id-dar ta' Marija. Ikun infakkar Ġesu Kristu. Miġburin madwar l-artal tal-mulej, ejjew issa nresqu it-talbiet tagħna. Missier Qaddejs fil-waqt li nirringrazzjawk fit-tmiem ta' dan il-pellegrinaġġ li qegħdin nagħmlu f'dawn l-erbat tal-Verġini Marija, fakkarna fil-kliem sabiħ illi smajna fil-momenti sbieħ illi jgħixna f'dawn il-momenti ta' devozzjoni Jeżis nitolbu. Ibqa' sejħinna Verġini Marija minn dan is-santwarju, minn dan il-kwadru mirakulus kif sejjaħt lil Karmela Grima u lil tantu tant Awċin u Maltin li għaddew minn quddiemek. Sejħinna biex fakkarna illi hawnhekk qegħdin biss pellegrini illi xi darba se nħallu dan il-post ta' għażiż biex nidħlu fl-amara glorjuża tiegħek. Nitolbu għall-immigranti tagħna, għal dawk li jxerdu id-devozzjoni lejn il-Verġini Marija, għal benefatturi kollha ta' dawk li jenu dan is-santwarju ta' Bacchus Marsh ġewwa l-Awstralja.
biex jiġġeddu b'imħabba dejjem ġdida jħobbu lil bina Ġesu ħalli jwasslu l-Vanġelu ta' ħelsien ta' mafra ta' tama lill-oħrajn. Nitolbuk għaż-żgħażagħ u t-tfal tagħna biex jagħmlu teżor minn dejn id-dar tal-Alla u id-dar ta' Marija. Jersqu hawnhekk biex jibnu il-ħajja tagħhom flimkien ma' Marija fil-proġett ta' abbandun fil-provvidenza ta' bina Ġesu. Nitolbu fis-skiet ta' qalbna impoġġu lil dawk il-persuni li talbuna niftakru fihom, inħarsu lejn il-wiċċ mimli ħniena tal-Verġin Marija fil-kwadru tagħha u fis-skiet impoġġu it-talbiet tagħna fil-qalb tagħha. Bil-qalb, Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tolbuhom biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla, il-Missija li jista' kollox. Ilqa' mulej it-talb tal-poplu tiegħek flimkien mal-offerti li ġablek għas-sakrifiċċju biex bit-talb tal-Verġni Marija Omm Ibnek ebda xewqa ma tkun għal xejn u kull talba tiġi milquha bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna, li nagħtu ġieħ fit-tifħir kollu tagħna. Lilek mulej Missier Qaddis, li tajt lil Ġesu Kristu ħajkun l-awtur tas-salvazzjoni għall bnedmin kollha u tajthom lill-Verġini Marija bħala xempju tat-tama tas-sema. Għaliex il-qaddejja umli tiegħek fik qiegħdet it-tama kollha tagħha, iwaqfet bit-tama ma' bin il-bniedem illi ħabbru l-profeti u jnislitu bil-fidi. B'imħabba kbira dietu fil-ħidma tiegħu sarethom il-ħajjin kollha. L-aqwa u l-ogħla frott tal-fidwa ukoll oħtlu liet kollha ta' Adam li huma mexjin lejn il-ħelsien sħiħ tagħhom iħarsu lejja bħala sinjal ta' tama żgura u ta' faraġ sa ma jasal jum il-mulej fis-seb kollu tiegħu. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u ferħ kbir infaħru u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-semawit u l-ard mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-semawit, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ogħla tas-semawit. Qaddis tassew int mulej, int lajn ta' kull qdusija qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħajl ħobs raddil ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kullu il-kol minn dan għax dan
هو جسمي ليناطع عليكم. Ek ukoll wara l-ikla għal-kalċi li ġarad din l-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dunubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi jinħabru bil-mew tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Wirroddulek ħaj xogħġbok tilqana għaw quddiemek biex naqduk. Mitċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljum l-Isqof tagħna Anton il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fil-qaddejja tiegħek David u Giuseppe Attar Tuleli Muscat li jogħġbok issejħilhom għala għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għalajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha daħlhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infakkruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missil li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Dit-talba tal-missier neżis irrodduha lill-missier tagħna tas-sema illi ħeġġielna qalbna biex niġu għal dawn il-momenti sbieħ ta' tħejjija. Nitolbuh grazzi speċjali nhar il-ġimgħa fil-waqt li niċċelebraw is-solennità tat-tluħ tal-bint għażiża tiegħu fis-sema, nitolbuh biex jikkonvinċina iktar dwar dan il-post li hemm jistennina. Ħalli flimkien mal-Verġni Marija ma naħsbux ħlief f'dan il-post li fejn nistgħu ngawduh għal dejjem. Ew nitolbu ħalli iżommna dejjem attenti biex ma nitilfux il-mumenti tal-grazzja la aħna u lanqas dawk li huma eżiż għalina. Bil-qalb missierna illi inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi salt ngħadek, ikun li trid inti fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, ħafrinna dhunubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Daħalniex fit-tiġrieq iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek. Il-paċi fi żmienna x'inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn dunubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li inti trid fiha, int li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom. Bil-qalb għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja
ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, għatina il-paċi. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħinien dawk l-huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej.
Niftakru fil-murda kollha tagħna fil-pajjiżi li qegħdin fil-gwerra nitolbu għall-laqgħat li se jsiru bejn il-mexxejja tar-Russja u tal-Amerika biex isibu soluzzjoni fuq l-Ukranja ħalli l-Madonna ta' Pino tagħtihom id-dawl u twaqqaf il-ġlied kemm fl-Ukranja u ġewwa l-Palestina. Nitolbu għal paċi fil-familji tagħna speċjalment bil-aħwa u l-qraba. Nitolbu għal dawk li talbuna niftakru fihom f'dawn il-momenti eżis. O Marija, wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imennija ingawdu fl-eternità. Sliema lik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino Sultana tal-familja, nitolbu. Issa li tqarbilna bis-sagramenti tas-salvazzjoni u tal-fidi, fiċ-ċokol tagħna nitolbuk mulej biex aħna winqimu bid-devozzjoni kollha lill-Verġini Marija Ommi t-tama ikun jistqilna sehem magħha fl-imħabba ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Nixtieq nfakkar illi għada flaxija jkun hawn il-velja ta' Pino tal-Assunta tibda fit-8 bit-talb tas-salmi u tkompli bil-qudiesa li se titmexxa mill-Kardinal Mario Grek wara jkun hawn lejla adorazzjoni fis-santwarju. Kulħadd huwa mistieden.